Feħbin nistedinkom biex nhar is-Sibt 17 ta' Mejju fid-9:30 ta' filgħodu fil-Konkatedral ta' San Ġwan, il-Belt Valletta niltaqgħu flimkien biex nifirħu bi3 saċerdoti ġodda. 2 saċerdoti djoċeżani u Salezjan reliġjuż li se jkun ukoll ordnat saċerdot. Dikinhar lejliet li l-Papa Ljun jinawgura l-pontifikat tiegħu b'mod formali, aħna se noffru t-talb tagħna għall-Papa l-ġdid. 2 okkażjonijiet flimkien, imma li jfakruna li l-mulej rajt tajjeb qatt ma jitlaqna weħidna. Nitolbu għall-qdusija tiegħu l-Papa, imma nitolbu wkoll għal dawn it-3 żgħażagħ li qed jagħtu ħajjithom għall-poplu ta' Alla fis-saċerdozju. Niltaqgħu narakom hemmhekk. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew ninġabru għal dan il-mument ta' talb flimkien illum mod speċjali xtaqt illi nitolbu għal Monsignor Arċisqof felu sninu. Il-berdej tiegħu llum nitolbu ħafna lih u nofru it-talb ta' din il-quddisa għal bżonnijiet kollha tiegħu. Ejjew nagħtu bidu għalhekk għal dan il-mument ta' talb naħsbu fin-noqqasijiet personali tagħna. Nitolbu maħfra lill-Alla tagħhom u ngħidu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqaddsa Marija Dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, inti jirfajt il-bniedem mill-waqa tiegħu u għallejtu għal dinjità aqwa minn dik li kellu fil-bidu. Ftakar f'dan il-misteru kbir tal-ħnina tiegħek u lil dawk li jogħġbok iġġeddidhom bis-sagrament tal-Mammudija, ibqa' ħarishom u ħatihom id-doni tal-grazzja u l-barka bla tmiem li inti ġa tajthom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Pawlu u sħabu telqu bil-baħar minn Palos u waslu Perġe fil-Panfilja. Hawn Ġwanni ħallihom u reġa' lura lejn Ġerusalem. Minn Perġe baqgħu sejrin sa ma waslu fl-Antokja ta' Pisidja. F'jum is-Sibt daħlu fis-sinagoga u qagħdu bil-qiegħda. Wara l-qari mill-liġi u l-profeti, il-kapijiet tas-sinagoga batu jgħidulhom: l-aħwa, jekk xi ħadd minnkom irid jgħid kelmtejn ta' tħeġġiġ lill-poplu, tkellmu. Għalhekk Pawlu għamel sinjal bidu u beda jitkellem. Nies ta' Iżrael, u intom mill-ġnus li tibżaw minn Alla, isimgħuni. Alla
dan il-poplu ta' Iżrael għażel lil missirijietna. Meta l-poplu kien jgħix f'ard barranija fl-Eġittu, Alla għamlu poplu kbir u ħarġu minn hemm bil-qawwa ta' driegħu. Għal madwar 40 sena stabar bihom fid-deżert. Meta mbagħad xejjen 7 popli fl-art ta' Kanan, tom din l-art bwirt għalihom. Dan kollu ħaxi 450 sena. Imbagħad tom l-imħalfin sa żmien il-profeta Samwel. Wara dan talbu li jkollhom sultan u Alla tom lil Sawl bin Kis, raġel mit-tribu ta' Benjamin, li dam 40 sena. Meta mbagħad neħħa lil Sawl, qiegħed bħala sultan tagħhom lil David li għalih ta' din ix-xhieda. Sibt lil David bin Ġesse, raġel skont qalbi li jagħmel dak kollu li rrid jien. Min-nisel ta' David Alla skont il-weda tiegħu ġib għall-Iżrael Salvatur li hu Ġesu. Qabel il-miġja tiegħu Ġwanni ħareġ ixandar ma'mudija tandima lil poplu kollu ta' Iżrael. U meta kien wasal fi tmiem il-ħidma tiegħu, Ġwanni qal: Jien minix dak li intom taħsbu li jien, imma araw warajja ġej wieħed li jien anqas jistħoqli inħoll il-qorq ta' riġlejh. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni f'kull żmien ixandar fommi il-fedeltà tiegħek. Għax jien qed tjubitek tibqa' sħiħa għal dejjem. Bħas mewwiet int wettaqt il-fedeltà tiegħek. Flimkien? It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Sibt il-David għaddej tiegħi, biż-żejt imqaddes tiegħi dliktu. Tkun idi dejjem miegħu u nsaħħu wkoll bidriegħi. Flimkien? It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Miegħu jkunu l-fedeltà u t-tieba tiegħi, bismi tissaħħaħ il-qawwa tiegħu. U jsejjaħli: Int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. Flimkien? It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Ġesu Kristu ixxut fidil il-kbir fost il-mejtin. Ħabna u ħalna minn dnubietna bis-saħħa ta' demmu. Il-mulej ma'kum. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Wara li ħaslilhom saqajhom Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Tassew ngħidilkom li l-sir mhuwiex aqwa minn sidu, anqas il-messaġġier ma huwa aqwa minn min jibagħtu. Jekk dawn il-ħwejjeġ tafuhom, ħenjin intom jekk tagħmluhom. Jien minix ngħid għalikom il-koll, għax jien naf x'nies għażilt, imma għandha sseħħ l-Iskrittura li tgħid: Min kiel il-ħobs miegħi tani bis-sieq. Dan qiegħed ngħidu minn issa qabel ma jiġri, biex meta jiġri temmnu li jiena hu. Tassew ngħidilkom
min jilqa lil min nibat jien ikun jilqa lili, u min jilqa lili ikun jilqa lil dak li batni. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-qari li smajna llum l-ewwel qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli f'ħin minnhom isemmilna li Pawlu ingħata ċ-ċans biex ikellem lil Lut fis-sinagoga. U l-qari rajna illi Pawlu qiegħed jindirizza mhux biss lill-poplu ta' Iżrael imma anki lill-ġnus kollha illi jemmnu f'Alla. U allura dak illi qiegħed jgħid Pawlu lin-nies fis-sinagoga qed jgħidu lilna wkoll. Huwa messaġġ għalina. X'jgħidilhom Pawlu? Fiex ifakkarhom u jrid ifakkar lilna wkoll. Ifakkarna bħalma jfakkar lil Lut meta ħareġhom mill-art tal-Eġittu, meta ħelishom mill-iskjavitu. U lilna wkoll Pawlu llum irid ifakkarna, l-kelma ta' Alla titfakkarna. F'kemm ċirkustanzi Alla ħellisna minn mumenti diffiċli, minn sitwazzjonijiet li kienu ta' tbatija, u kemm forsi anki skansana minn sitwazzjonijiet illi aħna qas nafu bihom għax ma għaddejniex minnhom. Kien il-mulej li fil-ħnina tiegħu skansana minnhom. U allura Pawlu dak il-kliem li qed jgħid lil Lut fuq il-poplu ta' Iżrael li qed ifakkarhom Alla x'għamel ma' dan il-poplu qed jgħidu lilna wkoll. Kemm il-mulej fil-ħajja tiegħi u tiegħek ħellisna minn mumenti diffiċli. Għaddiena, ħariġna mill-iskjavitu, ħellisna minn dak li konna għaddejjin minnu. Pawlu wkoll isemmilhom kemm ħa paċenzja bihom Alla fl-40 sena fid-deżert. Aħna wkoll xi kultant fil-ħajja tagħna jkollna perjodi illi nħossu lil Alla il-bogħod minna, għaddejjin fid-deżert, f'mument diffiċli ta' indeċiżjoni, ta' ma nafx meta se nasal, ta' ma nafx jekk kunux sejjer fit-triq it-tajba f'deżert, dan il-poplu ta' Alla l-40 sena. Kemm ħa paċenzja bihom Alla? Meta tbedu minnu, meta ħaduha kontra tiegħu, meta gergru fuq l-ikel, meta nsew dak li l-mulej għamel magħhom li ħelishom mill-iskjavitu tal-Eġittu. Jien u intom jiġrilna l-istess. Ikonna perjodi ta' deżert fil-ħajja tagħna fejn it-talb qisu tħossu li mhux qiegħed jgħinek. Meta l-ċirkustanzi u l-istorja ta' ħajtek tibda tħossa li mintix mhix qed tagħmel sens. Meta lil Alla tħossu ftit il-bogħod minnek u forsi tħoss li mintix mifhuma minn Alla f'dik l-esperjenza. Kemm jieħu paċenzja bina Alla u jibqa' jieħu ħsiebna u jibqa' jaħfrilna u jibqa' jiġri warajna. Pawlu qed ifakkar lill-poplu ta' Iżrael u qed ifakkar lilna wkoll. X'jgħidilhom iżjed Pawlu? Pawlu jgħidilhom ukoll illi hu ħariġhom mhux biss mill-art tal-Eġittu, mhux biss issapportihom fl-40 sena fid-deżert, imma wassalhom fl-art imwiegħda wkoll. Kemm il-darba aħna kellna mumenti sbieħ ta' suċċess li dak li ħdimna lih wasalna. Taħsbu intom li dak irnexxilna nagħmluh bil-ħila tagħna l-bnedmin biss? Taħsbu li meta l-affarijiet imorru sew m'hemmx ukoll il-ħniena u l-għajnuna ta' Alla f'dik il-ħaġa li nkunu akkwistajna? Kemm napprezzaw dak li Alla qed jagħmel magħna? Kemm ngħidulu grazzi għal dak li jagħtina, għal dawk il-mumenti li jwassalna fejn verament aħna nixtiequ. Isemmilhom ukoll Pawlu l-imħalfin. Isemmilhom lil Sawl. Isemmilhom lil David. Isemmilhom in-nies li ħadu ħsieb lill-poplu ta' Alla. U aħna wkoll il-mulej jibatilna isqfijiet rajja
jibatilna saċerdoti, reliġjużi, jibatilna persuni fil-familja li tuna kelma ta' ġitu jgħinuna u jmexxuna fil-ħajja tagħna. Jatina papa ġdid kif għandna fil-dawn il-ġranet. Għadna qegħdin niskopru il-Papa Ljun x'jixtieq iwassal lill-Knisja Universali. Il-mulej għadu anke magħna jwasslilna nies biex jiggwidawna, biex jgħinuna niċċaraw l-affarijiet u ngħixu aħjar. Kemm aħna qegħdin napprezzaw dak li l-mulej qed jagħmel magħna. U mbagħad jgħidilhom ukoll Pawlu illi mhux biss dawn in-nies imma mbagħad Ġwanni u Ġesu innifsu. Ġwanni u Ġesu innifsu. Interessanti li Pawlu biex jasal għal Ġesu mal-poplu ta' Iżrael jibda b'dak illi huma kienu jafu. Jibda b'dak illi huma faċli jaċċettaw biex imbagħad iwassalhom għal dak li fil-bidu kienu għadhom ħafna minnhom ma aċċettawx. Mhux kollha aċċettaw l-indiema ta' Ġwanni u mhux kollha aċċettaw lil Ġesu. U allura anki aħna wkoll għandna din l-istedina qudiemna tal-għażla li kif Pawlu qed ikellem lill-poplu ta' Iżrael, Pawlu qed ikellem lilna wkoll. Aħna qegħdin nagħmlu l-għażla ta' Ġesu, aħna qegħdin nimxu fuq it-tagħlim ta' Sidna Ġesu Kristu, aħna qegħdin insegwu anki t-tagħlim tal-Knisja tiegħu biex inkunu nistgħu verament ma nitfixklux fil-vjaġġ tagħna, fit-triq tagħna lejn il-mulej. U dan huwa nixtieq naqsam magħkom illum din l-għażla li nimxi wara Ġesu, din l-għażla li nilqa' lil Ġesu, din l-għażla li nsegwi t-tagħlim tiegħu anki permezz tan-nies magħżulin minnu li jsegwuna, jgħinuna, jakkumpanjawna fid-deċiżjonijiet it-tajba tal-ħajja tagħna. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Ejjew issa flimkien inresqu it-talbiet tagħna, nitolbu għal Monsinjur Arċisqof fil-ħidma kollha tiegħu, nitolbu anke għall-isqfijiet kollha ta' Malta u ta' Għawdex, nitolbu għal Papa il-ġdid biex ikomplu verament permezz tal-Ispirtu Qaddis ta' Alla imexxuna fit-tagħlim ta' Sidna Ġesu Kristu. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Nitolbu għal persuni kollha li għaddejjin minn żmien diffiċli, li għaddejjin minn deżert, illi forsi t-talb tagħhom mhux qed iħossuh jagħmel sens, li ċ-ċirkostanzi ta' ħajjithom huma diffiċli. Nitolbu għalihom biex isibu persuni li jakkumpanjawhom u jgħinuhom jarfu l-mulej x'jixtieq minnhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Nitolbu wkoll għal paċi fid-dinja biex il-bnedmin ikunu kapaċi jinġabru flimkien, jingħaqdu f'ħaġa waħda. Kif tant xtaq Ġesu fit-talba li għamel lill-missier qabel ta' ħajtu għalina biex il-mexxejja u dawk kollha li b'xi mod għandhom influwenza fuq in-nies jaħdmu għal paċi. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Nitolbu wkoll għal ħtiġijiet personali tagħna, għal familji tagħna, għal dawk l-affarijiet li forsi nafu li huma tajbin u qegħdin nistennew b'fidi li l-mulej jħenna lina u jagħtina il-grazzi u l-fejqan li nixtiequ. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. U ejjew inresqu dawn it-talbiet kollha f'dan ix-xahar ta' Mejju bl-interċessjoni u bl-għajnuna anke ta' Omna Marija. Insellmula flimkien u ngħidu slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
nitolbu Ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Jitla' quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna minn ħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti tal-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħa il-ħobs ratt il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara lik il-ħajl kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Inroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Iljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu mal-isqfijiet u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-kol nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien bil-qalb ngħidu t-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib
iżda eħlistna mid-deni. Eħlistna nitolbuk mulej minn kull deni jagħtina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħarisx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatiha slim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen dawk mistiedna l din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti ġġeddidna l-ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina l-frott tal-misteru tal-għajt u imla lil ruħna bil-qawwa tal-ikel li jsalvana bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta,
u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw blima għozza ħabna il-missier. Nistgħu nissejħu u li talla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le, resqin leh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, Ġesu. Alla tagħna isma' t-talb tagħna. Eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu ħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tagħmmet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Leben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wara minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, mallat l-palina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna lik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna lik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija mmalla tlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għid. Missierna li inti fis-smewiet jitqadeś ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slima lik, lilek inajtu, għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missierna li jinti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħniena, Mulej ħnina, Kristu ħniena, Kristu ħnina, mulej ħniena, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana, Kristu il-qattal btana, Missier etern Alla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba,
Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tar-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina Qaddisa Umm Alla. biex ikun jisħaqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna Qaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pesani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek għall-kbira Umm Alla Marija Santissima,
Imbirka l-imqazza u makulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Imbirek San Giuseppe, arus kastismu tagħha. Imbirek Alla, fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.